Il-ħadd filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech spiċċa jirrepeti kliem Simon Busuttil meta nfex f'attakk barrax kontra l-Laburisti, b'mod partikolari kontra l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Dan fil-waqt li kienet jindirizza l-emendi fl-inkjesti maġisterjali, emendi li se jaraw riformi fl-inkjesti sabiex inqata l-abbuż minn dawk li l-ġustizzja jużawha għal gwadan politiku u qed jirrovinaw ħajjet nies onesti iżda mhux li jiġi mċaħħad id-dritt tan-nies li jtolbu inkjesti. Għandu gvern u qed imexxi gvern ta' kriminali. Dan u ekku ta' dak li qal l-ex kap Simon Busuttil waqt protesta tal-Aqda Repubblika il-ħamis fil-għaxija. Konferma li Bernard Grech jgħid li jordnawlu fosthom tal-Aqda Repubblika, il-fazzjoni estremista fil-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista llum sar refuġju għal politiċi kriminali. Fl-istess intervista, Grech mhux biss kwota lill-ex kap nazzjonalista iżda kwota wkoll lil Robert Aquilina, il-President Onorarju ta' Repubblika. U kien hawn li elenka li lilu u lanqas il-PN ma jikkontrollhom ħadd. Maħna mhux ser nħallu. Dan u hekk ukoll ta' Robert Aquilina meta quddiem id-depo il-ħamis filgħodu infex f'attakk fuq il-Maġistrat Nadine Santlija u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Meta jrid jista' jibgħat għalija. Jibgħat għalija kemm irid għaliex min għandi mhu ser ikun jaf assolutament xejn. Min għandi huwa se jikseb l-ebda informazzjoni. Fl-istess intervista, Grech kritika lil gvern li ħareġ bil-Labour Migration Policy, politika bil-prinċipju Maltin l-ewwel fis-settur tax-xogħol. Il-kap tal-Oppożizzjoni rrepeta s-soluzzjoni tiegħu dik li ssir sempliċement konferenza. Hemm bżonn illi nagħmlu konferenza nazzjonali dwar il-popolazzjoni u l-immigrazzjoni f'pajjiżna. Din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista permezz tad-deputat Ivan Castillo ħareġ kontra żieda fil-prezz minn 300 euro għal 600 euro għal permess ta' ngaġġ ta' ħaddiema ġodda minn pajjiżi terzi. Illi inti tolli b'mod across the board il-600 euro bħala registration biex inti tkun tista' tapplika għal work permit. Forsi meta inti kollok setturi jew skills partikolari